Illum nagħmlu t-tifkira ta' Sant'Anton ta' Sant'Anna Galavò. Il-pjan ta' Alla fil-ħajja ta' persuna ta' spiss tieħu xejriet mhux mistennija. Filwaqt li bniedem kollu pjan, Alla jkollu għalik pjan kompletament differenti. Imwieled f'Gurantingueta qrib San Paolo, il-Brażil. Antonio attenda is-seminarju tal-Ġiżwiti f'Belem, iżda aktar tard iddeċida li jsir fra Franġiskan. Daħal fl-1760 u kien ordnat fl-1762. F'San Paolo huwa serva bħala predikatur u konfessur. Fi 3 snin ġie maħtur konfessur għas-sorijiet ta' Santa Teresa li jinsabu f'dik il-belt. Huwa u Suor Elena Marija tal-Ispiritu Santu waqfu komunità ġdida ta' sorijiet taħt il-patroċinju tal-Madonna tal-Providenza Divina. Sena wara li mietet Sor Elena Marija, ħallit lil Antonio responsabbli għal kongregazzjoni ġdida, speċjalment għal bini tal-kunvent u għal knisja adegwata għan numru li qiegħed jikber ta' sorijiet. Huwa serva bħala l-kap ta' novizzi għal patrijiet f'Macacu u bħala gwardjan fil-kunvent ta' San Franġisk f'São Paulo. Huwa waqqaf kunvent ta' Santa Clara Sorocaba. Bil-permess tal-provinċjali tiegħu u tal-isqof huwa qatta l-aħħar jiem tiegħu fil-kunvent tal-kongregazzjoni tas-sorijiet li kien għensa biex jiġi stabbilit. Huwa ġie beatifikat f'Ruma fil-25 Ottubru tal-1998 u ikkanonizzat fl-2007.